Il-miliet huwa festa ta' dak li huwa sempliċi. Għal dan l-Isqof ta' Għawdex Monsinjur Anton Tewma f'messaġġ għal jum il-miliet fejn spjega li dan iż-żmien sabiħ huwa speċjali għax joħroġna mir-rutina tal-ħajja ta' kuljum. Madankollu l-Isqof Awċi qal li dan jaf iwassal biex wieħed jagħmel kollox u jinsa il-veru qofol ta' dawn iċ-ċelebrazzjonijiet, it-twelid ta' Ġesu Bambin. Alla li jsir bniedem bħalna ġewwa familja. Għalfejn isir bniedem Alla? Isir bniedem sempliċement biex jgħin lill-bniedem jgħix l-esperjenzi tal-ħajja tiegħu ta' kuljum. Jgħin lilna ngħixu d-diffikultajiet, ngħixu l-mart, ngħixu l-problemi, ngħixu l-konflitti fir-relazzjonijiet, ngħixu it-tmiem ta' relazzjoni, ngħixu il-vojt li tħalli il-mewt ta' persuna għażiża. Għalhekk Alla jsir bniedem. Hawn l-Isqof ta' Għawdex qal li Alla sar bniedem biex jgħinna ngħixu il-ħajja ordinarja. L-Isqof Tewma qal li dan irid isir billi nifqu u nirriflettu fuq il-ħajja tagħna sabiex nisimgħu lil Alla jgħinna u jdawwalna kif għandna ngħixu ħajjitna. Saħaq kif għal dan il-lan id-Djoċesi Awċija bħalissa għaddejja bil-vista pastorali sabiex tagħti ċans lil Alla ikellimna. Alla ma rid xejn mingħand il-bniedem ħlief ħaġa waħda, li l-bniedem ikun lest disponibbli li jilqa' l-imħabba tiegħu. U għalhekk il-miliet. U għalhekk il-ħidma kollha li tagħmel id-Djoċesi, il-ħidma kollha li nagħmlu fil-pastorali tagħna. Għalhekk ukoll qegħdin inniedu f'dawn iż-żminijiet ħidma partikolari, ħidma speċjali favur il-familja. Din il-familja li hija tant għażiża, din il-familja li fiha Alla nnifsu jogħġbu jitwieled, Alla nnifsu jogħġbu jsir membru ta' din ir-realtà umana. Dwar dan l-Isqof Awċi ħabbar li id-Djoċesi se tkun qed taħdem biex tilħaq kull faxxa ta' familji dan għaliex kulħadd huwa importanti f'għajnejn il-mulej. Waqt li awgura l-miliet it-tajjeb lil kulħadd, l-Isqof Awċi tenna mill-ġdid l-importanza tal-festi tal-miliet. Il-miliet mhu xgħir il-festa ta' dak li hu sempliċi. Mhu xgħir li l-kapaċità li naraw l-istraordinarju f'dak li hu ordinarju. Il-miliet mhu xgħir Alla nnifsu li jidħol fl-istorja sempliċi u normali tal-bniedem. Il-miliet mhu xgħir dawl fuq id-lam tal-bniedem. Il-miliet mhu xgħir aħbar sabiħa, tama, fejn hemm il-qtieħ ta' qalb, fejn hemm midwejja.